Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti, inġbarna biex niċċelebra l-Ewkaristija, ejjew bil-qalb nitolbu maħfra lil Mulej għal ħtijietna biex nitħejjew kif jixraq. Int għaddejt minn fostna tagħmel il-ġejt u tfarraġ u taħfer lil kulħadd Mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għal fidwa tagħna Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna il-mejtin kollha tal-familji Ċefajji u Magro. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, mexxi l-emil tagħna skont ir-rida tiegħek biex fisem ibnek il-għażiż inkattru l-emejjel tajba tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra lill-Lud. La darba ħuti għandna l-fiduċja li nidħlu fis-santwarju bis-saħħa tad-demm ta' Ġesu billi ngħaddu mit-triq ġdida u ħajja li hu fetħilna il-ġewwa mill-velu li hu l-ġisem tiegħu stess. U la darba għandna dan il-qassis il-kbir imqiegħed fuq il-familja ta' Alla. Ejjew nersqu b'qalb sinċira u b'fidi sħiħa, biqlubna mnatfejn mill-kuxjenza ħażina u l-ġisem tagħna maħsul bl-ilma safi. Inżommu sħiħ fl-istqarrija qawwija tat-tama tagħna għax ta' kelmtu huwa dak li jagħmilha l-weda. Naraw kif nistgħu nħajru lil xulxin għall-imħabba u għall-emil it-tajjeb. Ma ninqatawx mill-laqgħat tagħna flimkien kif ħadu id-drawwa jagħmlu xi wħud. Għamlu l-qalb lil xulxin u dan wis aktar għandkom tagħmluh aktar ma taraw li qiegħed joqrob il-jum. Il-kelma tal-Mulej. Aħna nfittxu l-wiċċek Mulej. Aħna nfittxu l-wiċċek Mulej. Tal-Mulej hi l-art u kull ma fija, id-dinja u kull ma jgħix fija, għaxu fuq l-ibħra waqqafa u fuq ixmajjar fis-sod qiegħda. Aħna nfittxu l-wiċċek Mulej. Min jista' jitla fuq il-għolja tal-Mulej? Min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu? Min għandu jdeħinda fuq qalbu safja, min ma jagħtix ruħu għall-fruwa u anqas ma jaħlef bil-qerq. Aħna nfittxu l-wiċċek Mulej. Dan ikollu barka mingħand il-Mulej u l-ħlas li ħaqqu minn Alla s-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh li jfittxu l-wiċċek Alla ta' Ġakob. Aħna nfittxu l-wiċċek Mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Fanal għal riġlejja il-kelma tiegħek u dawl fil-modija tiegħi. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil-folla jaqgħu il-mużbieħ iġibuh biex iqegħduh taħt is-sieħ jew taħt is-sodda, mhux fuq l-imnara jqegħduh għax ma hemm xejn moħħbi jekk mhux biex jingħaraf
u xejn ma hu mistur jekk mhux biex jinġib għad-dawl. Jekk hawn min għandu widnejn biex jisma' ħajjisma'. U qalilhom uqgħodu attenti x'tisimgħu. Bl-istess kejl li tkejlu intom jitkejjel lilkom u jingħatalkom iżjed ukoll, għax min għandu jingħatalu u min m'għandux jittaħidlu saħansitra dak li għandu. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Naħseb il-kol kemm aħna jżisħuti kultant ingergru jew u xekk minħabba l-ħafna ħsibijiet li jiġuna. Forsi anke f'mumenti ta' talb, distrazzjonijiet. Il-moħħ tagħna kultant m'għandniex il-kontroll tiegħu mhux hekk. U mhux dejjem insibuha faċli biex nikkonċentraw. Waħda mill-għajnuniet il-kbar biex nikkonċentraw iżjed qed nitkellem issa fl-aspett spiritwali u x'hekk huwa is-smigħ tal-kelma t'Alla. Għax ovvjament dak li jidħol mis-sensi tagħna minn għajnejna minn widnejna u x'hekk dak jispiċċa mbagħad fil-ħsibijiet u allura wkoll fix-xewqat tagħna. Attenzjoni partikolari għall-ewwel qari ta' bħalissa li qegħdin naqraw mill-Littra lil Lut, dan it-trattat teoloġiku li qed jurina minnu Ġesu, li Ġesu assis il-kbejr, eżisħuti, kemm hu sabiħ. La darba ħuti għandna l-fiduċja li nidħlu fis-santwarju, is-santwarju qegħdin ngħidu u x'hekk assaltna tas-sema, hekk nidħlu fis-santwarju li anke l-Knisja, Knisja mhux tal-ġebel qegħdin ngħidu, imma l-amara ta' Alla fuq l-arti u aħna il-familja ta' Alla. U nidħlu fis-santwarju bis-saħħa tad-demm ta' Ġesu, għax Ġesu huwa l-veru qassis. Billi ngħaddu mit-triq ġdida u ħajja li hu fetħilna, t-triq ġdida u ħajja li huwa Ġesu stess u li qalilna jien hu t-triq, jien il-verità u jien il-ħajja, li fetħilna l-ġewwa mill-velu li hu l-ġisem tiegħu stess innu ta' ftit, qed jitkellem mill-ġisem materjali, Alla li sar bniedem bħalna u li jew bil-ġisem tiegħu u x'hekk sar dak il-pont li jaqgħad l-Alla mal-bniedem u lill-bniedem mal-Alla. U la darba għandna dan il-qassis il-kbir imqiegħed fuq il-familja ta' Alla fiċ-ċentru tal-Knisja eżisħuti hemm Ġesu u Ġesu biss. Ejjew nersqu b'qalb sinċiera u b'fidi sħiħa fi qlubna, biqlubna mnatfa minn kuxjenza ħażina u l-ġisem tagħna maħsul bl-ilma safi, l-ilma tal-Magħmudija u x'hekk u l-kuxjenza tagħna nnatfuha eżisħuti bis-smigħ tal-kelma t'Alla. Il-kuxjenza tnaddafa jew tiffurma u x'hekk. Liġi fil-kuxjenza aħna għandna d-dover li niffurmawha. Il-kuxjenza hija l-vuċi t'Alla, ma tkun il-vuċi t'Alla jekk tkun kuxjenza ffurmata. Mhux bil-fors dak li jgħidilna l-kuxjenza eżisħuti jkun ta' bil-ħaq irrida t'Alla għalina ma noqgħodux attenti. Jekk aħna nimlew is-sensi tagħna bl-affarijiet tad-dinja, faċli l-kuxjenza noħonquha u x'hekk eżisħuti. Allura hu importanti ħafna il-formazzjoni tal-kuxjenza tagħna. Inżommu sħiħ allura fl-istqarrija qawwija tat-tama tagħna fil-fidi tagħna qed jgħidilna t-tama li Alla jagħtina dak li wija ta' kelmtu huwa dak li għamlilna il-weda. Waraw isimgħu dejn. Naraw kif nistgħu inħajru l-xulxejn għall-imħabba u għall-emil tajjeb u ħajkompli. Ma ninqatawx mill-laqgħat tagħna flimkien kif ħadu d-drawwa jagħmlu xi wħud. Kif qed jiġri fi żmienna dawk li nqatgħu mill-quddies isimgħu anke l-kelma t'Alla. Min jitbiet mill-quddiesa m'hemmx triq oħra jitbiet minn Alla eżisħuti. Nagħmlu dan l-appell minn qalbi kemm jista' jkun ma nitbedux mill-quddiesa. Il-quddiesa hija għajn ta' barka. Il-quddiesa hija l-ikbar grazzja li Alla jista' jagħtina x'qed jagħtina lilu nnifsu eżisħuti. U li ma nitbedux mill-quddiesa. Għamlu l-qalb lil xulxejn, nieħduha nkunu aħna missjonarji tal-quddiesa. Mhux nkunu kuntenti biss nġu aħna ma nħajru l-oħrajn b'imħabba u b'rispett. U dan wis aktar għandkom tagħmluh aktar ma taraw li qiegħed joqrob il-jowm qed jgħidilna eżisħuti.
Mbagħad fis-salmi rispondejna aħna nfittxu lil wiċċek mulej Alla ta' bil-ħaq fil-ħajja tagħna. Ix-xewqa tagħna tkun nfittxu lil mulej u xekk. Il-kbar xewqa tagħna tkun lil mulej jkun f'ħajjitna u permezz tagħna jasal għand l-oħrajn. Il-Vanġelu tal-lum Vanġelu sabiħ ħafna bħal dejjem u xekk. Jaqgħu il-mużbieħ iġibuh biex qegħduh taħt is-sieħ jew taħt is-sodda. Dak qed jgħidu għalina ta' jekk aħna jkollna lil Ġesu f'qalbna, aħna nkunu mużbieħ li jixel. U jixel mhux bid-dawl tagħna, ma bid-dawl ta' Ġesu. In-nisrani ma jistax ikun kuntent li jkun bniedem ta' fidi u biss, ma tagħmilx sens. In-nisrani li huwa kuntent li qisu imur fil-knisja, qisu fit-teatru, jara x-show, imbagħad jitlaq il-barra u daqshekk jispiċċa kollox. Dak mhux nisrani veru, eżisħut. Il-fidi tagħna titwassalna biex id-dawl ta' Ġesu inwasluh kull fejn inkunu. Eżisħut, għalhekk qed tgħidilna hekk ma tagħmilx sens. Jew il-mużbieħ iġibuh biex qegħduh taħt is-sieħ. Is-sieħ kien reċipjent li bih kienu jkejlu u ilu u xekk, is-sieħ u t-tomna u n-nofs tomna u xekk. Jew taħt is-sodda mhux fuq l-imnara jqegħduh għalfejn biex id-dawl tiegħu jidher. Għax ma hemm xejn moħbi jekk mhux biex jingħaraf u xejn ma hu mistur jekk mhux biex jinġib għad-dawl. U xekk eżisħuti allura kemm għandna bżonn nistaqsu ftit lilna nfusna. Jien qed nagħmel ħilti biex nwasslu lil Ġesu bħajti l-ewwel qabel kollox, imma wkoll bi kliemi fejn hemm bżonn. Mela le, kelma tajba għal ġejt tista' tiswa mitqlu deb kif jgħidu xekk. U mbagħad ikompli jgħidilna u għodu attenti x'tisimgħu. Interessanti din. Kif għedna x'dak li jidħol mis-sensej tagħna dak ħaj influenzana jidħol f'moħħna u f'qalbna. Ħafna drabi waħda mill-affarijiet li nistgħu nagħmlu biex ninġabru iżjed fit-talb eżisħut hija li nozzu iktar iskiet. U skiet mhux biss ta' barra imma ta' ġewwa. Però skiet ta' ġewwa ma jiġix ma ngawdux iskiet ta' barra. Qegħdin ngħixu f'dinja storbjuża ħafna. Kemm infittxu momenti ta' skiet tad-deżert fil-ħajja tagħna. Kif jgħidilna Ġesu li tidħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa tagħlaq il-bib warajk u hemmhekk titkellem mal-missier fi skiet. Eżisħut nagħmlilkom appell fid-djar tagħna sib roħna x'imkien. Oħloq kappella tad-dar ħanejdilha hekk. Post riservat għat-talb. Fejn ikollok siġġu jew tnejn, daqsxejn komdi, mejda, tpoġġi fuq il-mejda u xekk. Is-salib, importanti ħafna salib, statwa tal-Madonna, xema, il-Bibja u tirriserva ħat-talb. U jista' jkun eżisħuti anke l-mumenti tat-talb fil-ġurnata ikollna qisha timetable żgħira tat-talb. Għax jekk aħna pereżempju jekk inti tidra f'ċertu ħin kuljum tersaq biex titlob, bil-mod il-moħħ jidra u jibda jħejjik hu stess għat-talb eżisħuti. Il-Malti jgħid żomm l-ordni u l-ordni żomm lilek u ekku kemm jagħmel sens li jkollna drawwiet tajba eżisħuti. Mela għodu attenti x'tisimgħu. Mela knisma l-ħażejn, il-ħażin se jidħol f'moħħi u jsir parti minni. Kien isma' tajjeb, kien isma' l-kelma Alla dik ħatibdilni, ara mbagħad wissina. Bl-istess kejl li tkejlu intom jitkejjel lilkom u jiena talkom iżjed ukoll din waħda mis-sentenzi l-kbar tal-Vanġelu ta' għax kull min għandu min l-kejl x'inhu? Il-kejl huwa s-sieħ jew in-nofs tomna dak kien il-kejl li bih kienu jkejlu l-melħ u l-qamħ. Mela jekk inti ġenerus, jekk inti moħħok jew den kif sa tgħin iżjed u kif sa tħobb iżjed, mela bl-istess kejl tkejjel jekk inti moħħok u qalbek ifittxu kif sa tgħin, jingħatalkom iżjed ukoll. Għax bl-istess kejl, għax min għandu jingħatalu, min m'għandux jitteħidlu saħansitra dak li għandu, min għandu x'jagħti, min hu ġenerus, dak ħajsejb, Alla ħajkun ġenerus miegħu. Iżda min m'għandux jitteħidlu saħansitra dak li min għali għandu eżisħuti. Għax wara kollox ta' id-dinja kollox irridu nħallu warajna. Kemm qawwija dis-sentenza eżisħuti jew nitolbuh bil-qalb bil-mulejta. Biex niftħu qalbna l-kelma tiegħu biex nkunu ġenerużi, qalbna miftuħa eżisħuti. Għaliex il-qalb miftuħa l-oħrajn dak il-bniedem għaw min x'injara l-bżonn
jibda jewden u jfittex raġuni għaliex m'għandux jgħin. In-nisrani m'għandux ikun hekk, in-nisrani fejn jara l-bżonn għandu jfittex u jara kif għandu jgħin u kif għandu jagħmel xi ħaġa biex iwassal l-imħabba ta' Ġesu lil dik il-persuna li tkun fil-bżonn. Kjoġobkom nqumu bil-wieqfa. Ħuti Jeżies, Alla l-missier meta tagħna lill-ibnu l-waħdieni, fiħurina t-triq li twassalna għandu, ċerti li l-mulej Ġesu dejjem ħaj biex jidħol għalina, namlu dawn it-talbit tagħna aħna u ngħidu isma'na Alla permezz ta' ibnek il-għażiż flimkien. Għall-Knisja biex tħabbar lid-dinja l-Evanġelju u tagħti xhieda tiegħu bl-imħabba nitolbu isma'na u Alla permezz ta' ibnek il-għażiż. Għall-mexxejja tal-popli sabiex imexxu lil bnedmin fit-triq tas-sewwa nitolbu isma'na u Alla permezz ta' ibnek il-għażiż. Għal dawk li qegħdin ibatu biex isibu fostna min jgħinhom u jfarraġhom nitolbu isma'na u Alla permezz ta' ibnek il-għażiż. Għalina l-koll miġburin f'ismek biex nikbru fil-fidi, fit-tama u fl-imħabba nitolbu isma'na Alla permezz ta' ibnek il-għażiż. Grazzi mulej tax-xita li battinna, nkomplu minn qalbna nitolbuk biex tibatinna x-xita li jartna tant teħtieġ mulej. Nitolbuk fuq kollox tibatinna xita ta' grazzi mis-sema mulej, hekk aħna li nemmnu li fejn kotor id-dnub, kotrot fuq li kotrot il-grazzja. Aktar ma naraw fid-dinja ta' madwarna mulej il-qawwa tal-ħażen aktar nemmnu fil-kobor tal-grazzja tiegħek li hija ħafna ikbar, infinitament ikbar mill-qawwa tal-ħażen jeżisti fid-dinja. U għalhekk mulej f'din is-sena tal-ġublew, f'din is-sena tal-vista pastorali għalina fid-djoċesi ta' Għawdex, mulej jibgħat xita ta' grazzja mis-sema, xita eżis ħuti fil-qalb ta' kull bniedem biex tiġbidna dejjem aktar lejk. Nitolbu għalikom eżis ħutna anzjani, morda, persuni bi bżonnijiet speċjali li segwu dil-qudiesa. Nitolbu għal dawk li jieħdu ħsiebkom, għal dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, għal dawk li talbuna nitolbu għalihom u għal dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna, mod speċjali persuni għaddijin minn xi mument mudlan fil-ħajja. Nitolbu kollha l-emigranti, ħafna emigranti li jsegwu dil-qudiesa, nitolbu għalikom il-mulej isaħħaħkom dejjem fil-fidej u jagħmilkom dak id-dawl li smajna fl-Evanġelju fl-ambjenti tagħkom. Fiskiet noffru lil mulej it-talba tagħna. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, ħenn għal poplu tiegħek u għatih dak li qiegħed jitolbok bi Kristu Siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Bil-misteru ta' l-ilma u mbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmejn. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn ħżuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Ilqa bis-sliem mulej l-offerti tagħna u għamel li jkunu ta' fejdat għad-dejs u s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq
nizzu ħajr lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġejta salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu siedna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, b'fidi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla edha. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Osanna fil-oli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-oli tas-smewiet. Qaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ma speċjali llum qegħdin nitolbu għal mejtin kollha ħutna il-membri tal-familji Ċefaj u Magro. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-apposti u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Għax min għandu jingħatalu għalilna l-mulej, kien inżel fil-fond ta' qalbi, x'insib insib li għandi mħabba x'nagħti, kemm jien ġenerus, kemm inħobb, kemm jien għandi attenzjoni għal persuna l-oħra li l-mulej laqqani magħha. Ejjew illum waqt li ngħidu t-talba tal-missier nitolbuh il-mulej, mulej tħallix il-qalbna tinxef, imma mlija bl-imħabba tiegħek u fawwara biex l-imħabba tiegħek li tasal għandna aħna nwaslu għan xulxejn. Ngħidu bil-qalb, missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina,
wala ddaħalniex. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull dani. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li inti trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu l-ħaruf Talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħanjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Eżis ħut illum il-ħamis, il-jum li jfakkarna li Ġesu ħallina da s-sagrament tant għażiż, ejjew nitolbuh iqaddes lienna biex permezz tagħna jqaddes l-oħrajn, inaddaf lienna biex permezz tagħna inaddaf l-oħrajn. Ngħidu bil-qalb, ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni,
ilma tal-kustat ta' Kristu aħsinni, passjoni ta' Kristu sabbarni, o Ġesu ħanejn ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġewwa ħdanek ilqani, biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem, ammen. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, qawwina fil-ħajja tal-grazzja tiegħek u għamel li dejjem ikollna l-ġieħ li natuk is-servizz tagħna bi Kristu siedna. Ejjew eżis ħuti ngħidu t-tlet Ave Marijiet lill-Omna Marija f'ġieħ it-tlet ijiem lill-ġisem tagħha dan fil-qabar u nitolbuha tħeġġeġ fina is-smieħ tal-kelma tagħha tliet tarġiet importanti. Nisimgħuha, infittxu li nifhmuha bl-għajnuna ta' gruppi u kotba u fuq kollox li ngħixuha fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallif d-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu u l-jum it-tajjeb lilkom il-kol.